Matthew Bezzina, 35 sena, kap eżekuttiv ta' kumpanija li tispeċjalizza fil-mobilità. Matthew, grazzi li aċċettajt li tiġi u taqsam magħna l-istorja tiegħek. Aħna normalment nibdew mill-bidu. Ġifieri jgħidilna kemm ilek li waqaft il-kumpanija u x'kienet l-ispirazzjoni? Madwar 11 sen ilu waqt li kont qiegħed nikteb it-teżi tal-masters. Fl-istess ħin kont ukoll naħdem fl-industrija tat-turiżmu u rajt opportunità fil-industrija tat-trasport u kienet industrija li fl-opinjoni tiegħi kienet saturata viżavi volumi ta' nies ta' kumpaniji li kienu joperaw fiha biss mhux saturata viżavi kwalità. U applikajt dak li tallimt madwar 7 snin università fl-industrija tat trasport u l-mobilità. Ukoll fl-istess ħin inkoraġixxejt il-ħija li kien għadu dak iż-żmien ġej minn Londra biex kien għamel masters fil-liġi f'Londra biex ukoll jibda dan il-vjaġġ. Apparti hekk ukoll minħabba li kienet industrija li kumpanija li kellha ħadd opera 24 siegħa kuljum 7 fil-ġimgħa ukoll inkoraġixxejna ħabib tagħna tal-qalb biex ukoll jibda dal-vjaġġ magħna. Intom ilkom toperaw 10 snin, tajjeb? Iva. U l-iġsma kif għadek kemm għadt huma tiegħek, taħuk, oħtok u l-persuna li tikkonsidrawha bħala parti mill-familja tagħkom. Iva. Jiġifieri il-negozju huwa negozju tal-familja. Jiġi amministrat mill-familja wkoll? Fil-bidu meta tibda il-valuri ta' family business hemm irdu jkunu. Tkun għadek tibda jkollok bżonn il-fiduċja, jkollok bżonn l-istabilità, jkollok ukoll bżonn nies close biex inti tnaqqas l-ispejjeż. Naturalment iktar ma jibda jikber il-business, iktar tibda tagħmel biex inti kemm jista' jkun tifrex ir-responsabbiltajiet fuq nies li forsi jkunu iktar teknokratiċi u kwalifikati biex jagħmlu ċertu xogħol. Illum il-ġurnata ngħid buri li għalkemm il-business il-maġġor parti tal-isma huma owned minn nies tal-familja, ma fl-aħħar mill-aħħar il-maġġor parti ta' deċiżjonijiet kritiċi u importanti qed jittieħdu minn nies li huma kwalifikati biex jieħdu dawk it-tip ta' deċiżjonijiet. U din naħseb huwa punt importanti ħafna li għalkemm ix-shares l-isma huma owned minn maġġor parti ta' nies tal-istess familja, fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjonijiet mhumiex qed jittieħdu jew qed jittieħdu konsultazzjoni ma' nies li huma iktar kwalifikati mhux tal-li hekk tal-li jkunu teknokratiċi f'dak is-suġġett partikolari. Tispjegana kif in-negozju kiber, għax in-negozju tiegħek kiber minn mindu bdejtu, kif kiber u kif għadda mit-tranzizzjoni dawn l-aħħar 10 snin? Mela iktar man negozju jibda jikber, iktar trid tdaħħal nies li huma kapaċi jmexxu n-negozju f'dak l-istadju li jkun. U din jien dejjem nieħu pjaċir nuża analoġija sempliċi fejn għandek tim tal-futbol li jkun fis-serja C, eventwalment jitla fis-serja B, eventwalment jasal għas-serja A. Fil-proċess l-stakeholders kollha se jekkux il-players, jekkux il-technical team, jekkux il-manager, hemm proċess ta' tranzizzjoni. Ħajkollok nies li ħajikbru mal-negozju u ħajkollok nies li sfortunatament jew ma jkunux iridu jew ma jkunux kapaċi. U fil-proċess ta' tkabbir ikollok tieħu deċiżjonijiet sfortunatament ġieli li jweġġa'. Ukoll irid ikollok tieħu deċiżjonijiet fejn inti ddawwallek innifsek b'nies li huma aħjar minnek biex ikunu jistgħu jkomplu jiggwidawk biex tieħu deċiżjonijiet tajbin fl-istadju ġdid li tkun qed topera fih. Illum nisimgħu ħafna fuq tkabbir sostenibbli. X'qed tagħmel in-negozju tiegħek f'dan ir-rigward? Naħseb jiena bil-mistoqsija tiġi risponduta fuq ġiex binari. Għandek l-ewwel binarju huwa l-corporate governance fejn għalkemm in-negozju jkun tal-familja fl-aħħar mill-aħħar jiena l-ismatarju primarju ma jfissirx li nisa nagħmel l-rrid. Allura kumpaniji li jkunu jridu jikbru b'mod sostenibbli jkollhom joħolqu corporate governance fejn inti toħloq liġijiet kemm għall-ismatarji, kemm
għas-C-level suite, għat-top management u anke għal-middle management. Meta inti qed toħloq corporate governance, inti tkun qed toħloq regoli biex jigwidaw in-nies importanti, decision makers kollha fil-kumpanija biex il-kumpanija tkun tista' timxi l-qudiem. Apparti hekk, għalkemm kif għadt l-ismatarji tal-kumpanija l-età medja hija ta' 32 sena, ġiġi hemm ukoll succession planning għall-futur. Ma jfissirx li għax it-tifel tal-owner ifisser li inti għandek il-post tiegħek ċens perpetu riservat għalik. Jiġifieri għalkemm il-bloodline ikun tal-owner, jekk ma tkunx kapaċi, fl-aħħar mill-aħħar il-post ma jkunx għalik imma jkun riservat għal persuna li jkun kapaċi. U għalhekk huwa importanti li fl-opinjoni tiegħi jkun hemm succession planning at an early stage biex meta l-affarijiet jiżvolġu jisiru realtà kollox ikun ippreparat mhux imbagħad trid tnaddaf wara li jkunu saru jkun hemm il-problemi. Inti mill-ftit li tkellimna bniedem viżjoni ta' inspirazzjoni wkoll, x'parir tagħti in-negozjanti biex ikunu ċerti li n-negozju jibqa' jitkattar u jisalva minn ġenerazzjoni għall-oħra? Tal-età tiegħi naħseb il-pariri aħjar noħodhom milli nagħtihom. So ma nħux pjaċir nemmen li għatfadal li ħafna x'nitgħallem u hemm ħafna nies iktar orrif naħseb irrid nitgħallem minnhom. Biss mill-ftit esperjenza li għandi minn dak li nosserva u minn dak li naqra, nemmen li kull leader, kull kap ta' kull negozju jrid eventwalment jidentifika żmien meta hu jrid iwarrab. Da bħal siġra, twaqqar iż-żerrija, ovvjament meta twaqqar iż-żerrija ħajbdew jitlaw ix-xtieli. Jekk int ħatibqa' hemmhekk ħatibqa' tagħti d-dell fuq dawk l-ixtieli. Allura, u da japplika mhux fin-negozju biss japplika f'kollox fil-ħajja. Trid tkun taf meta tkun titwarrab biex tkun tista' tixpruna u tagħti l-opportunità lil ħadd ieħor biex jieħu offer. Ukoll tara li inti id-dawa li kien nifsek b'nies li huma aħjar minnek, l-istess di ma tapplikax naħseb fl-opinjoni tiegħi fil-business biss tapplika fil-ħajja ġenerali. You are the average of the 5 people you spend most time with. Mela iktar inti ma tħossok insekur, jew iktar inti ma tdawa li kien nifsek ma minnu aħjar minnek, iktar aħjar. U ħaġa wkoll inħobb pjaċiri jiena dejjem napplikaħħa fil-ħajja ta' kuljum, speċjalment fil-ħajja tal-business hija li kull meta nieħu deċiżjoni kbira u kemm żgħira dejjem qed ngħid din hija deċiżjoni li hija ego based, jew hija deċiżjoni li hija business and logical based. Alright? U naħseb jekk persuna jwarrab l-ego mid-decision making process, nemmen li jkun fattur importanti biex il-business jibqa' jitkattar għal ġenerazzjonijiet futuri. Matthew, grazzi, vera ħadd gost nisimgħek għaliex ħadd l-istorja f'angoli oħra u ċerta li hemm ħafna li apprezzaw ejja ma ngħidulhomx pariri, imma l-opinjonijiet tiegħek li jagħmlu ħafna sens, speċjalment meta tara s-suċċess li għamilt int f'dawn l-10 snin li għadek kemm bdejt. Jien nawguralek, nixtieqlek il-festi tajba u grazzi ħafna